Wara li inqabad immanuvra biex issir co-option għas-siġu tas-7 distrett, il-Prim Ministru Robert Abela issa spiċċa jattakka b'mod partiġan lil dawk kollha li qed jikkritikawh. Hekk għamel il-ħamis filgħodu meta Net News kien qed jistennih barra Kastilja biex jagħmillu serje ta' domandi bil-Prim Ministru ma jiġħadx lil mossa ta' Gavin Gulija żamma moħbija minn sħabu stess tal-kabinett. Votat l-oħra kienu jafu b'dal-manuvri. Nirringrazzja. Nuqqas ta' tweġiba ċara li tkompli żżid id-dubji dwar il-fatt li effettivament il-manuvri saru minn wara dar il-ministri u d-deputati l-oħrajn. U fid-dawl tal-ġurament tal-ħatra u riżenja għall rida ta' Gavin Gulija minn membru parlamentari, l-oppożizzjoni issa qed tistenna li l-Ministru tat Turiżmu ma jaħtarx mill-ġdid lil Gavin Gulija bħala chairman tal-MTA minn wara dar il-Parlament u biksur tal-liġi. Aktar u aktar wara li kien hemm il-konferma mill-Ministeru tat Turiżmu li Gulija fil-fatt verament irriżenja mit-tmexxija tal-MTA. Taħwida sħiħa li fiha bla dubju hemm imdaħħal direttament il-Prim Ministru Robert Abela, kif ikkonferma Gavin Gulija nnifsu. Nibqa' chairman sabiex nibqa' nissorvelja u nar l-implementazzjoni ta' din l-istrateġija. La talabni l-Prim Ministru jiena aċċettajt l-istadina tiegħu u kwindi jiena ħanibqa' chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu. Kwindi jiena wara li qed nagħmel din id-dikjarazzjoni se nkun qiegħed nippreżenta lilek, Sur President, il-riżenja tiegħi minn deputat ta' din il-Kamra. Iżda Gavin Gulija kien irriżenja minn chairman tal-MTA qabel ma ġurament tal-ħatra bħala membru parlamentari, kif imħabbar permezz ta' stqarrija pubblikata mill-Ministeru għat-Turiżmu l-erba' stess. Il-Partit Nazzjonalista fakkar lill-Ministru tat-Turiżmu li jekk beħsibu jerġa' jinnomina lil Gavin Gulija bħala chairman tal-Awtorità tat-Turiżmu hu obbligat bil-liġi li jissottometti n-nomina tiegħu għall-iskrutinju tal-Kumitat Permanenti dwar il-ħatriet pubbliċi.